Mhux qed neskludi li jkollna nkeċċu xi ħaddiema u anqas qed neskludi ndaħlu skemi ta' irtirar kmieni biex in-numru ta' ħaddiema jkompli jonqos. Id-deċiżjonijiet iridu jittieħdu u determinat li noħodhom, qal is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Chris Said f'intervista ma' Sunday Times of Malta. Fl-istess nifs li qal id-djun tal-Partit Nazzjonalista jammontaw għal miljuni ta' euros u qal qed jimmira biex sa' Settembru li ġej il-qagħda finanzjarja tal-Partit Nazzjonalista tkun waħda bilanċjata. Fost il-miżuri li ser jittieħdu hemm il-possibilità li jingħataw is-sens il-numru ta' impjegati u daw wara li ħafna minn dawn l-impjegati ilhom għaddejjem minn meta baqgħu marru għax-xogħol minghajr ma jirċievu l-paga tagħhom. Għal oħrajn jistgħu jiġu offruti somma flus bil-patt illi dawn jirriżenjaw mill-impjieg. Chris Said qal li sal-lum diġà spiċċaw numru ta' ħaddiema billi rriżenjaw minn jeddhom u minflokhom ma ddaħħal ħadd. F'intervista s-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista qal ukoll li x-xogħol ta' stampar mhux ser jibqa' jsir mill-istamperija tal-Partit u l-biċċa kbira tal-programmi fuq net television ser jingħataw il-kumpaniji tal-produzzjonijiet. Dan ifisser li dawk l-impjegati tal-Partit Nazzjonalista li jaħdmu fil-qasam tal-istampar u komunikazzjoni huma l-aktar li ser jintlaqtu mid-deċiżjonijiet li qed tieħu l-amministrazzjoni tal-Partit. Bosta minn dawn l-impjegati ilhom jagħtu servizz il-Partit Nazzjonalista għal żmien twil. Issa jidher li filwaqt li Chris Said qed jittama li għall-festi tal-Indipendenza f'Settembru li ġej ikun jista' jgħid li l-falliment finanzjarju tal-Partit Nazzjonalista beda jitfejjaq għal ħaddiema tal-kumpaniji tal-Partit Nazzjonalista se jkun żmien ta' sensi u telf ta' impjiegi.